L-ispazji miftuħ huma importanti ħafna għat-tfal li l-għena tagħhom jilagħbu u jimirħu f'xi ġnien. Issa ser ikollhom iċ-ċans jagħmlu dan fil-ġnien privat tal-President tar-Repubblika. Dan wara li tnieda il-President's Secret Garden Children's Hub, proġett maħsub biex it-tfal Maltin ikollhom sem akbar fis-soċjetà. Kien il-ġimgħa filgħodu li l-President fetħet il-bib tal-Palazz San Anton lit-tfal li ser jipparteċipaw fil-proġett. Permezz ta' attivitajiet li huma ta' edukazzjoni informali fejn it-tfal jistgħu tassew ifittxu jimirħu il-potenzjal tagħhom, għall-empowerment tagħhom li huwa importanti ħafna. Il-President spjegat kif issa l-post ser ikun qiegħed jieħu l-ħajja u dan f'inizjattiva li tista' tħalli ħafna frott. U faċilità bħal din dan l-ispazju kien moħħli li jkun magħluq biss għall-President, allura jiena ħassejt li għandna niftħuh ħalli nkunu nistgħu nużawh bl-aktar mod dinjituż imma bżgulli bl-aqwa mod għax għat-tfal tagħna. Fost l-attivitajiet f'dan il-ħabb hemm maqra miegħi. Permezz ta' din l-inizjattiva ser ikun hemm estensjoni ta' dak li diġà jsir f'dan il-programm ta' qari, għalkemm id-differenza hi li issa ser ikun estis ukoll għal tfal li għandhom bejn 4 u 6 snin. Hemm ukoll bravi, wirja bil-pupazzi mimlija avventuri, bil-messaġġ ewlieni jkun illi meta wieħed jagħti huwa jikber ukoll fil-karattru tiegħu. Attività oħra tal-President's Secret Garden Children's Hub huwa sfin kreattiv fejn it-tfal ser jitalmu l-lingwa tas-sinjali u jikkomunikaw permezz ta' sfin. Il-proġett ser jibda f'April u jibqa' sejjer sa' Ġunju.